F'dawn il-jiem huma ħafna l-Malti li qed iħejju għall-btala qasira f'Għawdex għall-Festi ta' Santa Marija. Iżda daqstant ieħor ikunu qed jippreparaw l-għawċin involuti fl-agrikoltura li jieħdu l-opportunità biex juru xi provdiet l-art tagħhom fl-aħħar xhur. Fost dawn il-produtturi tat-tadam li għalihom l-istaġun jinsab fl-aqwa tiegħu bil-fabbrika ta' Magro Brothers tkun għaddejja 24 siegħa kuljum. Għal John Magro li fl-aħħar mill-aħħar irrid ibih il-prodott, hemm ukoll is-sodisfazzjon li huma ħafna l-Maltin interessati fil-proċess. Jiġu wkoll jagħmlu żjarat lil diversi postijiet fosthom anki l-fabbrika tagħna biex jiġu jaraw kif isir dan ix-xogħol. Jieħdu pjaċir il għaliex jiġu jaraw dawk il-prodotti li jużaw matul is-sena kif jinħadmu u kemm jirrikjedu xogħol ta' daqshekk nies, kemm bdiewa fl-għelieqi tagħhom, kif ukoll nies ħaddiema fil-ġewwa l-fabbrika biex inwasslu l-aħjar tal-prodott Malti fid-djarna il-Maltin u l-Għawċin. Bdiet ukoll il-ħidma l dawk li għandhom id-dwieli biex fl-aħħar mill-aħħar jipproduċu l-inbit. Joe Spiteri minn Tamena għalilna li din kienet sena tajba. Sena 2017 jidher li ħad tkun sena tajba ħafna. Tagħmel ħafna sħana kellna xitwa kiesħa u dik importanti ħafna għax id-dwieli strieħu. U għanna prodott bħala eneb talla ħafna fil-briks, fil-zokkor biex niftehmu sew, u prodott tajjeb ħafna. Huma dawn u ħafna aktar il-prodotti li wieħed se jkun jista' jara fil-wirja tradizzjonali ta' Santa Marija. Wirja li teqpa ssib ukoll l-appoġġ tal-Ministeru ta' Għawdex bil-Ministru Ġustin Karwana żaret il-produtturi fl-aħħar jiem. Il-wirja ta' Santa Marija ser ikun hemm ukoll irkejjen fejn ser nkunu qed neżebixxu l-prodott lokali, però ser ikunu wkoll għaddejjin l-ispjegazzjonijiet biex nagħtu esperjenza unika u differenti illi dawk li jiġu jżuruna f'Santa Marija.